għandi laċ, kienet lajta ta' Ġesu fuq is-salib. Kemm tbaqa' miljuni ta' nies li għadhom ibatu laċ, laċ tal-ġisem, iżda wkoll laċ għall-verità tal-Vanġelu. L-Opri Missjonarji Pontifiċi, jew kif nafuhom l-Uffiċċju Missjonarju li joħroġ ir-rivista ta' kull xahar Malta Missjonarja, permezz tal-opra tal-propagazzjoni tal-fidi, l-opra tas-Sant'Anfanzja u l-opra ta' boros ta' studju għas-seminaristi fil-missjoni huma mxerdin mad-dinja kollha biex itaffu dan laċ li għatandu l-mulej. Hekk, permezz ta' tħaffir ta' boreholes kif sar fiż-Zambja f'Awwissu ta' din is-sena, skejjel, djar ta' tfal u ħafna rħula jkollhom lill-maqrib tagħhom. Hekk tfal minn familji fqari kun jistgħu jattendu fis-skola mexxija mir-reliġjużi jew mid-djoċesi. Hekk tfal jgħixu fit-toroq isibu kemm fid-djar għalihom fejn jorqdu u jitalmu. Hekk eluf ta' morda blades, ħafna minnhom ta' qeta żgħira jiġu salvati minn mowt ċerta. Hekk missjonarji jew katekisti li jridu jivvjaġġaw minn parroċċa l-oħra b'estensjoni ta' aktar minn 80 km jkollhom karozza jew almenu mutur. Hekk parroċċa ġdida tkun tista' tibni l-knisja tagħha u l-quddiem kappelli u ċentri żgħar fit-trufijiet imbeda tagħha. Hekk miljuni ta' nies ikunu qed jirċievu għajnuna għat-talba tagħhom. Inni nemmen, inni ngħix. Iktar minn 100 miljun nisrani ġdid fl-Afrika biss fl-aħħar 50 sena. Iktar minn 20% ta' tfal fl-Indja, insara, Hindus, Musulmani u oħrajn li morru fl-iskejjel ta' knisja f'dan il-pajjiż ta' 12 miljun ruħ. Dawn huma ftit eżempji tal-ħidma li l-Uffiċċju Missjonarju ta' Malta flimkien ma' oħrajn mid-dinja kollha qegħdin iwettqu. Qatt li qed jinqata', qatt li baqa'. L-isfida għadha enormi. L-għotja ġeneruża tiegħek fil-ġurnata missjonarja u matul is-sena lill-Uffiċċju Missjonarju tkun qed tgħin biex inkomplu nirbħu din l-isfida.